Wara diversi snin li fihom il-pagi kienu kważi friżati minħabba nuqqas ta' ftehim kollettiv, numru ta' ħaddiema li kienu jaħdmu mal-Eni Malta qegħdin isofru minn diskriminazzjoni fil-pagi. Fis-sena 2010 skada ftehim kollettiv mal-ħaddiema li kienu impjegati mal-Eni Malta u għalhekk tul is-snin kienu biss iż-żieda tal-għoli tal-ħajja li kumpensat ħarira miż-żieda. Min-naħa l-oħra, il-ħaddiema impjegati mal-Gvern fl-Eni Malta gawdew mill-ftehim kollettiv li sar bejn is-snin 2011 u 2016, għal kuntrarju tal-ħaddiema li kienu mal-Eni Malta. Wara li sar ftehim kollettiv, il-ħaddiema li kienu impjegati mal-Eni Malta għaddew għand kumpanija imsemmija Engineering Resources Limited, ERL, u l-ħaddiema tqasmu f'setturi differenti. Is-sena l-oħra saru żewġ ftehim kollettiv, wieħed mal-ħaddiema impjegati mal-Gvern u ieħor ma' dawk li kienu mal-Eni Malta. Però meta wieħed iqabbel dawn iż-żewġ programmi ma' xulxin, jidher kuntrast fil-pagi li jaqilgħu żewġ ħaddiema ġejjin mill-entitajiet differenti u li huma fl-istess skala ta' paga tal-Gvern. Jekk wieħed jikkumpara l-paga li jaqilgħu ħaddiema fi Scale 10 din is-sena, il-ħaddiem mal-Gvern jaqla massimu ta' 19,549 euro, filwaqt li l-impjegat fuq Scale 10 mal-ERL jaqla sa 23,274 euro. Jiġifieri differenza ta' kważi 3,000 euro f'sena. Però issa wkoll seħħ żvilupp ieħor hekk kif l-eks impjegati tal-Eni Malta li tkellmu ma' Net News qalu li huma tqasmu f'dipartimenti oħra u hemm min saħansitra tnaqsitlu l-paga għax tpoġġa fi skala inqas milli kien qabel. Informazzjoni li waslet għand Net News tistqar li nħolqot sistema parallela u differenti tal-iskali fil-pagi tal-Gvern fejn minflok issir klassifikazzjoni b'numru inħolqot sistema ta' klassifikar bitra. Il-ħaddiema li tkellmu magħna qalu li bekk huma ma jkunux jistgħu jikkumparaw il-pagi tagħhom ma' ħaddiema oħra tal-Gvern li qegħdin fl-istess dipartiment tagħhom.